L-ispazju fejn suppost se tinbena dar tal-anzjani fl-Imsida ġie konvertit f'parkeġġ pubbliku temporanju minn Infrastructure Malta sakemm jitlesta il-proġett tal-flyover, proġett li suppost għandu jieħu tal-inqas sentejn oħra. Pass illi il-Ministru ta' Trasport Chris Bonnet kien feraħ illi twettaq għaliex dawk is-sewwieqa li kienu jipparkjaw il-vettura tagħhom fil-parkeġġ biswit il-monument tal-Ġewweq Union kienu ġew gwidati jipparkjaw il-karozzi tagħhom propju f'dan l-ispazju ċowe fejn suppost qed tinbena din id-dar tal-anzjani. Dan ifisser illi prattikament il-weda ta' Ġotjena Bela u l-Gvern ta' Roberta Bela mhux talli għadha lanqas bdiet titwettaq, iżda kollox qed jindika li sal-aħħar tal-leġislatura din se tibqa' biss weda fl-arja, weda li saħansitra kienet imniżla fil-manifest elettorali Malta Flimkien. L-erba' filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Bonnet fuq din il-kwistjoni bil-Ministru jgħid li kollox se jkun qiegħed isir. Iżda sintenti mhux fit-time frames imwiegħda u li fi kliem sempliċi hu jista' jitkellem biss għall-Ministeru tiegħu. Dan apparti li minn kliemu jidher li ma saret l-ebda konsultazzjoni mal-Ministeru tas-Saħħa sabiex sar dan il-parkeġġ temporanju. Ma jasal il-moment li dak il-parkeġġ jerġa' jdur kif kien qabel. Qed nistaqsik għax bħalissa temporanjament iċċaqlaq f'post fejn suppost qed tinbena dar tal-anzjani, ġifieri sentejn nofsilu il-Gvern Laburista qal li 4 snin oħra se titlesta dar tal-anzjani, issa qiegħda parkeġġ u m'hemmx kantun ta' dar tal-anzjani ma qiegħed parkeġġ. So sa meta għandu dak, meta ħajinbeda x-xogħol fuq dar tal-anzjani? Il-proġett tal-Imsida li huwa responsabilità tiegħi mhijiex tajjeb, sa jibqa' biex tajjeb u jekk hemm bżonn naħdmu flimkien bħala Ministri tal-Gvern biex naraw li l-proġett ikun aħjar. M'għandniex problema illi niddiskutu bejnietna, dak il-parkeġġ ivet jintuża għal raġunijiet biex jiffaċilitaw il-proġett. Suppost din id-dar tal-anzjani, oriġinarjament mibnija minn Gvern Nazzjonalista u mwaqqa minn Gvern Laburista, kella takkomoda mill-ġdid 114 sodda b'investiment ta' ftit aktar minn 13 miljun euro. Kollu sissa din iż-żona spiċċat parkeġġ.